Lit, eksperimentajm, ħanamlu, xħan tamlenna? Mela, issa ħanamlu, ħanaqraw il-measurements bid-dibis li huma kejl decibels, ġifieri biex naraw kemm hawn sound fil-kamra, għad tifhem. Hemm diversi weights, hemm lej, si, hemm iż-Z, aħna ħanitkellmu fuq lej. Sawa ħanieħdu reading, hawnhekk peress li hija control room, is-sound nużaħ between 80 to 85 decibels, jiġifieri kull speaker huwa kalibrat l-istess sound biex niswiċċa minn speaker għal ieħor biex inżomm il-livell l-istess ħoss. Hawnhekk ħanaqraw mela decibels between 80 to 85, noħorġu ġo kamra oħra u tkunu tafu id-decibels ħajinżlu u minnkomx ħad isimgħu mużika. Issa qed nitkellmu mhux minn dar għal dar, imma minn kamra għal kamra, kull ma wħajt. Sawa, u taraw id-differenza. Dan huwa eżempju ċar kif minn kamra kamra tista' tiżola l-ħoss jekk ikun hemm soundproofing tajjeb. Ovvjament hawnhekk qed niġu studio u qed naraw l-eżġerazzjoni. Ma dik kont ġejbija jiena, jekk inti tħobb jien naf tista' din in-nies għandek jew tħobb tara television cinema u affarijiet hekk, daw huma kalkoli għal wieħed għandu jagħmel qabel mhux hekk. Hija dik hija importanti ħafna li tagħmilha qabel ma tiffinixja l-post. Hawn min jiffinixja l-post. U jgħidlek dik il-kamra ħad tkun għal-entertainment, għal-jow cinema room, iħalli għaxell, u kif ikollu l-budget għalija, mbagħad speċi ikun jista' jagħmel is-soundproofing u l-acoustic correction kif suppost.